nixtieq nibda fuq nota differenti mid-diskors li konna sultu. Nixtieq nawgura l-kollega tagħna Alex Saliba u l-arusa tiegħu sera. Iż-żewġ il-bira, ovvjament. Mhux qiegħed magħna raġuni ovvja. Imma ovvjament nawgurawhom snin feliċi fl-imkien. Bonġu ħbieb, il-fatt li qiegħed hawn hekk illum magħkom anke tefa' ta' ġebla minn fejn 27 sena ilu bdejna x-xandiriet tagħna fuq ir-raġġi tal-partit huwa naħseb bonġu solid iktar mis-soltu għalih għall-kulna ta' ħadd ieħor. Imma ċajta parti tassew il-konna mettu u l-maġġoranza tal-poplu Malti taqbel maħna li dawn tassew ma snin ta' deb għal-pajizna, snin ta' deb għal-ġensna u zminijiet fejn naħseb huwa impossiblu wkoll li niftakru il-ġid kollu li qed inħolo. Għadna kemm kellna ċertifikat ieħor stupend mill-Forum Ekonomiku Dinji din il-ġimgħa dawn l-aħħar jiem, entità ewlenija illi hija magħmula minn kumpaniji prinċipali fid-dinja jeżurihom u jiftaħru li huma indipendenti u imparzjali u fejn ukoll fejn ġew biex jiddeċiedu dwar l-istabilità ekonomika lokali għalulna li Malta tiġi l-ewwel fid-dinja. Fid-dinja. U għajduli intom ċertifikat isbaħ minn dan jista' jkollu pajjiżna il-jagura għal mewġa jekk mhux tsunami ikolli ngħid ta' investimenti barranin li jiġu fostna biex nkompru nikbru anke fuq din iċ-ċokon ta' pajjiż li għandna għall-qalbna ħafna. Imma ejjew ma ninsewx minn fejn tlaqna fejn kien pajjiżna fil-2013 fuq kollox, flimma xifer tardum ġabuna tal-Partit Nazzjonalista. U l-istess kif niftakru u ma naħdux for granted il-miżuri kollha li saru f'dawn l-aħħar 5 snin u li waslu itwasslu għal dan is-suċċess ekonomiku u finanzjarju lokali. Ovvjament riżultati oħrajn li niksbu minn żmien għal ieħor. Da tal-Forum Ekonomiku Dinji mhux l-ewwel wieħed, qasin l-aħħar wieħed bla dubju, se jkollna oħrajn. Dan il-Gvern Laburista taħt mexxija tal-Prim Ministru tagħna Joseph Muscat daħlilna mentalità illi nagħmlu x'nagħmlu u nagħmlu kemm nagħmlu qatmu biżejjed. Tilħaq mira u taqbes għall-oħra mill-ewwel. U dan jawgura tajjeb ovvjament anke għall-jum partikolari, jum speċjali li għandna għadha li huwa l-jum tal-budget fejn ovvjament huwa jum tan mistenni l-lum ġurnata mill-poplu Malti, l-lum madniex nibżgħu mill-kontijiet, imma bl-istess mod nifirħu nistennew il-jum partikolari ta' dal-budget. Imma jew ftit nimmaġinaw il jiġi l-Ministru xi klun għadha u jfetti li jgħid xi żieda ta' 25% fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Jew indaħlu setta miżuri għaċ-child care centers, musa jibqgħu b'xejn pereżempju. Nitqgħu nitbissmu ovvjament għax nafu li mhux fl-istil ta' Professur Xekli u naqqasu fl-istil tal-Gvern Laburista illi jagħmel dawn l-affarijiet. Fuq kollox għandna fiduċja assoluta li dak kollu li qed jagħmel dan il-Gvern qed jagħmlu għal ġid tagħna ta' kull wieħed u waħda minnha mingħajr l-ħares lejn it-twemmin tagħna, jekk għandix Laburista Nazzjonalisti jew ta' twemmin ieħor. Budget wara ieħor mill-2013 lil hawn li mhux biss refgħu lill-poplu tagħna mill-miżerja li ħallewna tal-Partit Nazzjonalista imma wkoll bidlu l-perċezzjoni kif għad ta' dan il-jum partikolari. Illum m'għandniex ekonomija li tisloħ kontinwament, jiġi kont xahar ieħor wara ieħor għar minn dak ta' qablu. Illum għandna ekonomija li trott u tibgħa tiċċekkiet id-dar. Dan grazzi għal Joseph Muscat u Gvern Laburista. Għallija ma ħadix bi kbira, għada wara l-budget iġi l-Partit Nazzjonalista u jġaj dinna dan huwa budget tal-elezzjoni. Aħna l-importanti li huwa budget ieħor ta' ġid, dik l-importanti. U meta l-qudiem snin għexieren ta' snin minn hawn il-qudiem, issir xi analiżi politika ta' dawn iż-żminijiet, żgur ħajassol konklużjoni waħda. Kemm kienet aqlija l-maġġoranza tal-poplu Malti u għawxi li fl-2013 għażlet u investit il-fiduċa tagħha f'Joseph Muscat u l-Movement Laburista. U llum huwa dan l-istess partit li huwa l-garanzija għal ġejjin prosperus, għalina, għal uliedna, għal uliet uliedna u għal-ġenerazzjoni kollha li qed iridu jiġu. Nistgħu nitqisu perfetti, żgur m'aħniex u niżbaljaw, minkejja dan għandna l-umiltà kbira li nammettu li niżbaljaw, nikkoreġu u fuq kollox nieħdu anke l-lezzjoni. Mekk inħarsu lejn in-naħa l-oħra naraw partit li għadhom ifni l-istess nies li għadhom jemnu li ġo fihom għandhom jiġri id-dem tal-allat. Jemnu li huma wlied Alla superjuri u aħna l-komplement
għall-uliet għalla minuri. Da minn kajja li minn dak iż-żmien law wara żewġ telfiet elettorali storiċi, xorta għandna wieħed li huwa ġdid fuq it-tmun tal-Partit Nazzjonalista u l-ewwel wieħed li għamlilna kien li ħaj wieħed mod ġdid ta' politika. Sa sen ilu kien iħanxar u jattakka blaħnina l-istess ipokriti li għadhom iħufu fil-Partit Nazzjonalista llum il-ġurnata u anke sa ħan sitra jiġilet magħhom jew ifhom kawżu l-qorti minkejja dan illum jiġi llum il-ġurnata u jagħmel għar minnhom. Baqa' jħaffer l-istess bħal ma għamel ta' qablu u ta' qabel ta' qablu. Ovvjament dan hu sintomu tal-fatt li ma kellux kuraġġ biżejjed illi jagħti t-tindifa li kienet tant mixtieqa fil-Partit Nazzjonalista fid-dar ċentrali minn flok jiġi għajdilna llum il-ġurnata li hawn xi żbilanċ politiku nazzjonali sa ħan sitra jiddefendi lill-predeċessur tiegħu fil-Parlament u sa ħan sitra dawk illi sa sen ilu kien miġġieled magħhom illum ġalluh jinżel ukoll l-arkub tagħhom quddiemhom. Għajduli intom kif jista' jikkonvinċi li xi Malti jew għawċi bħalkom illi qed gawdu se tkomplu tgawdu taħt il-Movement Laburista. Minkejja dejn ma nifqgħux nistriħu minuta, irid nikkonkludi u ngħid li ħbibu fid-dover u dmir ta' kull wieħed waħda minna illi mhux biss għadha kif nisimgħu x-xrara t-tajba tal-Ministru Scicluna u Gvern Laburista niftaħru biha u fejn ma nifhmux anke nistaqsu. U anke wkoll irdu nispjegaw ir-rivoluzzjoni li bdiet isseħħ pajjiżna mill-2013 lil hawn. Fuq kollox hu imperattiv li niddefendu dan kollu mill-attakki insensati ta' min qed jippretendi li l-poter hu esklusiv għalih u ta' min ovvjament lesti jaqbeż kull limitu biex ilħaq il-poter. Jekk ma nagħmlux dan illum jiġu żmien li uliedna u li tuliedna jisħtuna u jistaqsuna għaxix bħajna ċassi u ma minna xejn. Imma jien konvinti li bħali bl-onestà u l-lealtà kollha tagħkom lejn il-Movement Laburista se tibqgħu sodi wara l-partit braskom dejjem mollija wara l-mexej tagħna Joseph Muscat. Nirringrazzjak.